Nibża li għandha xi ħaġa serja, salf. Inferralek? Le, ixrob. Kont qed tgħidli. Nibża li għandha xi ħaġa serja hawn. F'moħħha. Minn doqla d-daqqa ta' grotta ma nafx kif qed nara. Ma nifhimx, imma kieku taraw xi sinjali? F'daqqa tkun hekk. F'daqqa waħda tkun hekk. Taf li ma fim xejn. Ħaġġenna li dak li naf. U le, forsi m'għandha xejn gravi. Jaddila. Anke trid tħossoru. Ħaġa sabiħa kieku. Tħassarlix, għamilla kuraġġ. Kellimtula tabib. Għattaħjar inħalli kollox għaddej għalissa, għax nibsek noħdam psikjatra, tiġi njar. Forsi veru xi tal-vokazzjoni għal sogru? Veru, kollox jista' jkun. Imma għandi ċerti dubji, salf. Tu ċans ieħor, u wara xi riżulta. Għal-sagristan għadu ma tfaċċa ħadd. U kellu bżonn ma jfaċċa ħadd, Imma ġuta jitla'. U dak forsi jerġa' jibdielu, issa forsi nżidu xi ħaġa fil-paga u nirranġaw. Mal-Monsinjur kif insejjer? Mal-Monsinjur m'għandux problema kieku. Meta biħsibu jiġi sal-knisja x'għandi bżonn ninkellmu. Hemm min nisab, lanqas biss qed niltaqgħet miegħu, imma kif niltaqa' miegħu, ngħidu Deċembru. Missierek u dun benit, aħwa. Ma wieħed ħareġ raġel sew mar saċerdot. U liħor ħareġ sprattat aktar minn ma nafxiex. Inta l-ura fejn mort iż-żewġu ma? Mela jien kont naf x'inhu. Konna tqajna Londra, kont qegħdin holiday. Ħadna grazzja ma' xulxin u żżewwiġna. U wara ftit żmien kellkom ta' min lili u l-oħti ġiżi, sew qed nifhem jien? Fi żmien 3 snin talaqni għal mar oħra u ħadna separazzjoni. Li kienet strambu li qorti ddeċidiet illi waħda minnkom joħodaw u l-oħra noħodha jien għalhekk spiċċajt miegħha jien. Allura l-oħti ġiżi x'inhi tagħmelha? Iskur, għax ingarantom reġa' żewweġ għat-tielet darba. U din mara ġdida u ġiżi xejn ma qablu, allura kellu jażel. Jew bintu jew il-mara ġdida. U għażel il-mara. Mhux hekk. U mbagħad kellu jara kif se jaħles mill-problema tat-tifla u bagħad allura u mata għand ħutu. Bidriet, suppost, la ma rridux hu, reġa' tagħlili. Mhux hekk jaħasra ġiżi qastaf minn jomma, ma żommejna lejk ġejtaw biex noħodha lura miegħi. Għara taf x'ħan nagħmel kif nara li tziju Bjanit naqbad u ngħidlu kollox. Le taqra ma jfettilekx, ħallini naħdem bil-mod tiegħi. Issa jekk ġiżi tmur sogru, mur lura b'moħħi mistrieħ. Jħassra ma mhux aħjar taqbad u tgħidulhom kollox u fuq kollox jien kemm ħandum nilgħab il-logħba tan-nolja u ġew. Għadu mhux il-waqt. Iżjed u iżjed bħalissa miskin daqskemm għandu problemi dun Benit, il-problema tagħna jomsu. Bil-ħaq, inti taf li hawn dak il-Monsinjur jgħixawu? Le, għad ma tqajtx miegħu. U lanqas m'għandek għalfejn tintaqa' miegħu, anzi binti fejn taraħ aħarbu. Jħassra ma naħrab Monsinjur. Ma nafx Monsinjur hu da. Qed iħassibni ħażin tagħlili. Aħna mela x'qallek. Mhux qalli. Ara ħjar ma ngħid xejn. Le, issa trid tgħidli. Ara, jekk ngħidlek biex toqgħodlu attenta. Imma ma jmurx ifettillek, tirripeti x'għedlek ma' ħadd ieħor, Nħossni ċerta si, aktar kemm nkun f'dak il-kunvent, aktar inħoss li dik triqti. Dak ix-xahar kint. Inti bdejt murtejn iswar Roberta, u nġbidt lejn il-kunvent. Dan ma jfissirx li għandek vokazzjoni għal sogru. Jien mhux lejn il-kunvent inġbidt, jiena nġbidt lejn dik il-ħajja kwida ta' dak il-post. Għax ma tagħmilx prova. Taqta' imqara l-ġimgħa u tara kif tmur. M'għandix għalfejn, jien nafx qed nagħmel, ma mhux ħanagħmel affarijiet blaġla. Il-madra superjura kellimta wkoll u hekk qalt li biex ma naġġilx. Taf xi ġifieri tmur sogru. Taf xi ġifieri tinqata' għal kollox mid-dinja ta' barra. Intlilek min qallek li għax tkun sogru trid tinqata' mid-dinja ta' barra, Sor Roberta ma toħroġ. Dak mhumiex storjiet ta' klawsura. Iva naf imma inta dik żagħżugħa tħobbi l-ħajja, id-divertiment. Kollox jispiċċalik. Iva ziħi, minti kieku x'tippreferi nibqa' barra niġġera ma' dak u ma' ieħor, jew rabbi ftit għaqal u nidħol sogru. Nippreferi narabbi l-għaqal, imma biex tkun bil-għaqal ma jfissirx li tmur sogru bil-fors. Bizki jistra. Issa tista' tgħid x'inqala. Għax ma rridx ikun xi ngħid ma' Salvu,
Għallek xi ħaġa li ma qalli xejn. Servu minn għalli li qegħdin naħdmu flimkien dak biss. Imma forsi qed jibża' minnek, imma jien nħossu m'għadux kif kien miegħi. Xert li nduna b'xi ħaġa hija. Isma' jekk xbajt minni toqgħodx iddulli mal-lewża qbad u għajdi. Sibti xi baħnana li jew. Għax ma tgħidx ħaġa ġej toħroġ ma' din. Ma' min? Ma ġiż tal-kappillan. Il-birax kellek ma ġejx miegħek. Rodo, il-bira qas ħriġt jien. Le ma ħriġt bija tad-diżmin ngħid li xbajti ma tad-diżmin bija. Ma xbajlix ma' minnek jew, ma xbajtx imma. Imma xejn, imxi ħubli lura ġew għadek. Donnu maħax pjaċiri bil-Monsinjur hija. Mela mhux waħdu tax, għax la tridni ngħidlek, laqqas jien. M'intix għandek x'taqsam Serafina. Hija nifhmu għax ġie investiga dwaru, minti. Ma nafx jien ċertu diskors u ċertu ħars li xejn ma jaġobni. Forsi qed nimmaġin ma naraħ differenti ħafna minn kif suppost ikunu irġiel oħrajn bħalu. U għax u l-fatt li jiġi hawnhekk biex ma jurix li hu Monsinjur ta' fint. No imma allura biex ma jurix li hu Monsinjur hemm bżonn ċertu diskors li qalli li għadni mara żagħżugħa u li mara sabiħa. Imma allura x'għamillek kompliment tieħu għalik. Lanqas laħaq wasalaw tellajtu fuq jara l-kamra l-ewwel ħaġa li qalli artab das-saqqu. Taqsek, forsi jħobb saqqu wiebes. Ma nafx jiena x'imbagħad qalli dnub se norqod waħdi fuq saqqu bħal dan. Allura jiena mbagħad għadlu hekk irid inbiddillu l-kamra. Tafx kellu l-ħila jirrispondini? Għax għalek. Li mhux kamra oħra rid, imma rrid li jien norqod miegħu. Xaru casa Serafina, xaru casa xfaħtatin. Għandix raġun ninkwieta jien. U kif? Serafina, kif għandek il-ħila tivvinta diskors bħal dan fuq il-Monsinjur? Le, minix qed nivvinta, għala ħanejlek kollox. Għax imbagħad ħatafni, imbuttani fuq is-sodda u dak il-ħin imnalla li tħaltu int u dun benit. Għax ma x'kien jiġri minni? Isma' fuq kollox jiena mara tad-demmu l-għam u bħal ħaddieħor. Serafina, isma' minni. Mor isma' qudiesa, u mbagħad wara sib li l-dun sarf jew inkella li l-dun feliċ u rara tajba. U diskors bħal dan naqas biss għandek għalfejn taħasbu ħaseb wara tajdu. Ħammur il-qudies ħanitlu ftit għalik jien ukoll. U isma' minni Serafina. Ma kellu raġun f'xejn Pietru tiegħi, kellu raġun li kien jgħidli li l-istonku tiegħi jisa forma ministra. Imma kellu ma jasottix. Bonġu. Bonġu. Dan lejl l-ont bi. Taf li sajkolli mur il-qer minħabba fik? Ara Mons, forsi inti daqsxejn tħul iż-żejjed u forsi tagħmel l-affarijiet mingħajr intenzjoni. Imma jiena nsejtajt mara li nevden u noqgħod nimmaġina ħafna affarijiet. Timmaġina? U x'timmaġini si sajti forsi l-immaġinazzjoni nibduha f'realità? Fejġi? Fil-ċina u ftit-te. Dan xidan? Forsi kif qatli Ġiżella? Forsi qed nimmaġina. Poġġi ħanamillek jien. Grazzi, Serafina. Allora, kappellana? Mejt, kun ilu l-qam dak, kun ilu l-qam mit-tlieta ta' filgħodu, ikun ġamar. Iqaddes tal-ewwel. Iqara, iqarbel, u mbagħad imur iżur l-anzjani u l-morda. Dak raġel qaddis miexi fl-art miskin. Serafina, jew qaddis, jew miskin u wara kollox dan xogħol ma qed jagħmelux. Kemm jaħraq. Kidu iktar kiesa. Le ma jimpurtax jiena sħun inħobbu.
Għalli ma maġinajx li ħatilqawni jek tajjen. Għal xi ħaġa li. Għalinna li kemm id-dumawin, ma nħalluk nieqes minn xejn. Tassew għal. Mela li għatħallu nieqes minn xejn. Inta għandek bżonn xi ħaġa oħra fil-każ irrid mmur nisma' qudiesa. U nqed. Jiena propjament għandi bżonn ħafna affarijiet kieku ma Minister Zommok. Ekkemek nilaqgħu nitkellmu. Għamilli kafe u ħobza dwar. Mela minti xogħol? Tlaq ġbajt. Ġbajt? Dan x'kien? Li jħod dejjaqni. Johnny? Mux miegħu jkun xogħol u anke dik-irħa tal-ġelati dejqitni. Issa sa tagħmel. Naġġammur seftura. Ma tix li ddejjaqt is-sefter. Ma naħseb aħjar seftura minn inbeħ ġelati. Jaw, għamillek xi ħaġa? Fil-kasaj li tafx. Ma milli xejn. Imma anke li naħdem dik iċ-ċokolna gabbana biex iġib oġġett kull darba jħax kemm miegħi. Jiena nervuża sar. Imma biex jipprofetta ruħu jew għax m'hemm spazju. Tnejn naħseb. Barik li Monsignor. Imbirka. Din ta' Monsignor sa' fl-aħħar se terrabjat. Sajali bisni, għandi sa' sabettati. Giuseppe. Tix namel jaf il-kafe. Le, issa namel jien. Ma kif għedin wahidna xtaqt ngħidlek xi ħaġa. Tassem. Tkellimni. Fuġġjaw, mufloki. Għajdli, sabiħa. Għax ġitni xewqa li nidħol solu. Solu? Inti tidħol solu? Skużani, ta' tifla sabaħa bħalek nedniex tidħol tagħmel solu. Għax għandek tingħalaq f'kunvent, tifla bħalek. Għand fejn sbieħ bħalek. Biex mux dik il-ħajja jibsa ta' dwejja, għalli kam ħajja mlija mħabba, mlija ħajja int. Ma jikkon diġà dik il-ħajja u naf kemm bla skop. Zub. Kemm tfuq is-sapuna li użajt, signorina. Kemm toġobni din ir-riħa friska fuq il-nisa. Allura x'parritin? Kompli użat is-sapuna, signorina. Ma jiena mhux fuq is-sapun kont qed inkellmek. X'parritini? Parir. Parir, sko parir. Id-direzzjon kellimtu? Kellimtu iva. Mhux għandek sigu. Dak bil-kamra jemmen baqa' skantat. Ma terx toħor laqsi, ma nista' nemmenx kull waħda. Insomma inti jekk tibda l-ħsieb mbagħad fil-każ jekk il-limita. Hekk nagħmel mela. Berik li Monsignor. Mor, imbirka, mor. Mela mittissejra l-knisja, signorina. Iviva Serafina. Mela mur biddel, għalli mur fl-imkien. Iviva morru l-disflim kienu jitolbu bil-qalbu, bil-ħeġġa, bil-fidi, l-emozjoni. Aħu xie saħnu da' maħna. Nasta bħijabu m-modoċċa. Kuna għajt il-kafe kien jaħna wisq. ċeffet, tex dobben. Għandu għuħaj ta' warajja. Xinti? Ħobba ċansija. Mulli d-dar, moċi bil-bakalli. Għaxen sejta warajja. Nura, dekaw? Iva, sejjer. Wanġu ġoba. Bonġu dumbi. Bonġu ġoban. Isma, jaqab dak il-Monsignor li ġie. Għaddis. Għante d-istazzini. Għax kelli lu għadda għabbarajtu l-knisja. Ovvijament, ignorant. Dak għadda s-sinti liħba. Nkella jkun jgħafar dik jgħadaw. Ġoban,
Ma billi kultant jidħol jagħmel vista ma fija xejn ħażinux. Imma jekk tibqa' tilħasad bin-nies. Dak ġiew biex jinvestiga. U biex nagħlek il-verità, jiena ma x'niltaqa' miegħu. Ħalek il-verità. Daqshekk m'hekk xejn jintax, ma kellekx għalfejn tibżani. Ħasbis kellimtek, ma jimblajtek. Dak Anġlu? Naħseb dak Anġlu s-sagristan. Min jaf x'ħobbsi jkun? Batti! Sabni, ġissi, kif inti dak tajba? ħafna wkoll. Inċed tagħmel hawn? Kif bqajtielha? Bħajdiha għax għandi ċavett. Imma kieku fejn fin, kif bar eżempju sib nimnezza lili. Hekk taqbadu tidħol għand in-nies bla ħoss. Hawnhekk id-dar tal-kappillan, u kull meta ġejtaw, dejjem nies libs indiġenti sibt. U lili kif qed tarani? Diċenti le? Somma għandek id-dublettu daqsxejn. Nofrilek drink? Ara, isma'ni ġiżi. Dak li kien hemm bejnietna issa spiċċa. Inti taf li ngħadha waqt inkun arus Taljana hux? U allura b'daqshekk. Ħammura xi dubberita tistennieni. U jien mhux aħjar minn Dumbenit. Jafassa, ġiżi, kont mixja tajjeb. Għala, u issa għandu xi ħaġa ħażina l-mixja tiegħi, għajdli taħalli fil-każ inbiddilha. Ħammura xi hemm dubberita tistennieni. Ċifri kieku ma kienx qed jistennik Dumbenit, kont tibqa'. Tajjeb mela, il-lejla. Imma dak nagħmlu biex qaxxalli wiċċi lena. Inti dilla soru. Min kien dak? Ekka, ja. Anka kif inti libsa, ħafna ħjar. U mela tiġi taħt ġisem bħal dak taħt libsa ta' soru. Mawħa? Le, mawħat, wahidna din. Sur Giuseppe. Sur Giuseppe, tuqax qabbiżiri, għax jekk qabbiżiri niġi naqgħu nqum int minn int u inċint, u oħra, Serafin għandu laċċet tagħmlilha, ġifieri ħalliha bikwieta wkoll. Jien dik ma nitilha xejn. U ma tarax misewot naħli l-ħinti għaj nġilet għal-warda mitbira meta hu blanzun frisk. Ma taqisek minn dal-blanzun frisk ta' għax dal-blanzun frisk għandu xewk u jigirfek, fint? Għara li kif taħmel, għara ħafna għaddusija. U issa jisabbarri r-rabja. Iva, u għat attent minni, ġifiri naqtawhom dal-konfidenzi zejda. Għara, għax il-nepotija tal-kappilla. Inti titlef. Jiena għandi bżon waħda bħalek. Fik Monsignor ukoll. Monsignore. Sissa, ma nistax nagħmel. Menti ġet. Dik sejra sopra tax. Ma dak rajta libsa mqaċċat. Kella drink f'idejha, sigaret f'ħalqa, rid toħroġ miegħi. Dik id-daqqa li qalet dak li ġrala. Dik biex tensija. Nubi ħassa tifla bħal dik. Tedi dan qiegħda. Mħallejta jien. Emmu naraħax. Mur tara għamel tabib. Tabib minix. Emma pari l-għem kapaċi tijawx. Nubi għalli biex qiegħda tagħmel sewwa. Isma' minni ġewwanna, ħjar ma tmur xejn. Dik fil-qada li qiegħda ma tafx tista' tagħmilek. Taf twaqqaf fit-tentazzjoni. Jarak xi ħadd u mbagħad jgħidu li qed tipprofetta waħed minnha. Kif ma jew pjaċir wala xejn, xejn tiri daqatik. Allora, tista' nitkellem. U wara taf kif tkun nista' nagħmlu nagħmlu pjaċir. Jiena wkoll. Ciao. Issa. Għaddi ġaban. Mela diġà biddilt. Biddilt. Jien li biddilt. Niġi għamil knisja. Rrit li tsiju beni. L-Anġlu irrid. Manġlu mhux hawn. Tħol mela se tibqa' barra. Ma nistax indum għax għandi qadja importanti, ħafna. Insomma, kif inti ngħid wara dik il-ħabta. Kollox normali naħseb. Ismala, inti tara li xi ħaġa stramba. Ħadd għal xejn bid-dera. Imma Anġlu dal-ħin mhux il-knisja jkun.
Iva, ek forsi nsibu għawin. Ħallejtek. Skur ma tixti tħoltu naqra kafe? Kont ngħaddi, imma xi ħadd tani triqa xejn. Marka xali kemm fuq dik-daqqa ta' kol nitfakal isfel, biex ma ndaħħax nisbija. U meta ma jkollux minn ta' dizmen mhux bija, xi ma sibil xi ħadd ieħor. Qed li li targedir. U għibdin bil-profi wkoll. Ġinsi għadha ġejja mill-Knisja mhux kif qed int. Mela reġa' ta' normali, dak li qed jiġri dik qed tgħix żewġ dinjiet. Fili tkun ġiżieli ma nistax tara qal sitwit. U dak waħda ssir ġiżieli qed issur soħru. Sfortunatament għalik, jiena qed mill-ewwel waħda u int mat-tieni waħda ma soħru. Xwit tajdi sur Pippo? Ma nafx kif ħanqbad ngħidlek. Jaw, xan inventaw issa biex għalaw l-inkwiet? Mhux aħna, imma ej. Emi. Forsi ma kienx taf x'inhi tagħmel, imma t-taħjar ngħidlek għal-ġib tagħha stess. Jaw kelkom xi tajdu intu uħti fil-kas ngħidli ta'. Le ħasra. Għandna putija tnejn għal-ġiżi. Ma tiġa fil-kompli? Ġanaf? Għalfek Serafina? L-li ma għalliħat. Sirta f'waħdi. Imma kif sirta? Jaw kontaw? Jaw, kom qed tixrob il-każin int? Jien ma kontx qed nixrob, u lanqas kieku kont qed nixrob, jekk terġa' tagħmel l-oħta kif għamilt li, hawn ġew iżjed ma tarawniex. Jien raġel serju. Jaw issa ġabdielek, għax għandek il-priża issa. Fil-każ ta' milli pjaċir, m'għandix pjaċir bik jien. Dom Benit, kieku ma nafx raġel int, kieku ngħid li jien tqabbatta. Jien, ix ħabba tagħmel? ċarrat it-tublet u teddidni. Jekk ma nbusiex, ħatibda tajt u twerzaq. U takkużani li attakkata. Oħti, possibbli oħti, iba ma tafx istenna b'tidi ieħor issa. Le, ħasra kum Benit, mhux waħdu qed ngħid, imma n-nepotija għal-ġiżi, belħetni. Ġelitni nixrob bil-fors. Mbagħad ġelitni nbusa u għax ma bistiex, titċarrat id-dublet. U kompli titċarrat, u mbagħad jiena biex ma tajjax u ma tbarżax. Kellim busa. U ma taġġad il-bicċa? Nall-erba fil-ħodu. Sur President tal-Kazin l-Aħmar, għall-informazzjoni tiegħek nhar l-erba fil-ħodu, in-naputija tiegħi ġiżi kien il-qudies u tqarbnet ukoll u wara marret ma' Sor Roberta il-konvent. Tassew? Nall-erba in-naputija tiegħek ġiżi kienet edha hawnhekk bid-dublet qasil u tixrob u tleqlek u meta ngħidlek ħadd. Għawni, Serafina, era. Ejlu eżatt fej kienet ġisi, nall-erba fil-ħodu. Ejlu. Għajlu, Serafina. Il-dal-fabrika tal-gidem. Għajlu! Mux ngħid erba' biss, imma minn taqgħet li sejra soru. Kull jum l-ewwel tmur tisma' qudiesa u mbagħad tibqa' sejra l-kunvent ma' Sor Roberta. Imma l-erba fil-ħodu, taf fejn kienet int. Taskur li nar. Mela għajlu! Ja ħasra, kieku taf kemm noqgħod nirripeti l-istess kliem, Sur Pippo. Mux diġettilkom, marret il-konvent ma' Sor Roberta. X'inhu? Inta kont u għal kollox u għaddak li attakkajta u ġarrat l-dublet mhux hekk? X'arru każu Sur Pippo, da xi klimu. Jaqgħu, tidru li qed tixorbu, Dom Benit. Jekk koħti trid tkompli twebbes rasa, tagħmel li trid, imma jien ġol id-dar, ma ridekx iżjed barra. Komissar sejjer. Imma din ħaġa, mhux se taqaf hawn. Barra! Jien naġġel wisq. U l-ġudika wkoll. Imma ma smentux jgħid fuq nepotija. Xi ġifieri li ma nepotija? Mhux waħda għandi jien? Għamlu l-uffiċċju. Aħseb wara minn xi ħadd bħal dak. Ngħidlek il-verità Serafina qatt li xi ħaġa ma m'intix. Forsi jrid jipprovana, jara x'tib ta' nisa aħna, jekk maħniex serji jew le. Imma uri li hija ġi investiga.
Minħabba li nkut li kellu bejn il-każin. Ma rridux ninsew ir-ritratti ta' Huk maġina fil-kamra tas-sodda tagħha. U rrid ngħidlek xi ħaġa oħra dwar Ġizi. Dubben bat lill-Anġlu għal xi bagali u kif daħal sabaw ġew. Mistaġbinx għamlitlu. Ġizi, dik sejra soru. Madana kollu lill-Anġlu qaltlu biex joħroġ magħha. Ħaġi żball tafx. Dik aktar da tkun il-konvent minn li da tkun hawnhekk id-dar. Ma nistax nifhem jien, jien lill-Anġlu għall-ewwel ma rridx nemmnu u tgħidx kemm iġġilidna, imma mbagħad baqa' jinsisti li vera. Għalli li tgħidx kemm trid tixrob u kienet li ta' kollox inkaxxat magħha. Għalli li qaltlu biex jixrob magħha, mbagħad joħroġ magħha. Anġlu x'qalilha? Anġlu telaq jiġri l-barra. Jiena naf li Anġlu kien joħroġ ma' Ġizi u kien iniżdilha fil-kantina. Imma meta beda joħroġ miegħi bejnietom spiċċa kollox. Mhux għax m'inhiex nemnek Lena, ma jiena ċerta li n-nepotija tiegħi ma tix dik it-tfajla li kienet ftit ta' żmien ilu. Jiġifieri inti qed tgħid li Anġlu bidibli lili. Inti taf fejn qiegħda bħalissa? Ġizi bħalissa l-konvent qiegħda. U jekk ngħidlek li bħalissa Ġizi qiegħda f'xi bajja partikolari f'gabbana tal-ġilat, x'tajt? Ġizi, x'qiegħda tagħmel f'gabbana tal-ġilati? Tgħin lil Johnny bitħ il-ġelat. Mela sewwa smajt. Xi smajt? L-ħna tal-Anġli. Jiddispjaċini ma jien ħajkolli mmur għax għandi x'nagħmel. Stennini Lena x'takar li għandi bżonn nixtri xi ħaġa. Skużani, Monsinjur. Skużani. Dawn in-nisa ma tifhimhom qatt. Tagħmilha kompliment u kważi ħadet għaliha. Ktarina dik każ. Ma jistix jivvinta bid boħra bħal din fuqha. Jelli laqgħu li moħħi tafx. Ftit wara jiena mort id-dar. Isma' bagħtet un benite u hemm kienet hi. U kif sibta? Kif qal Anġlu? Sibta libsa diċenti u kollaqdu sija wkoll. Żgur, għax issa m'għadux inniżla fil-kantina Anġlu. Jiena b'kollox naf taħi. Kollox. Ma dak iż-żmien kienet għadha moħħ u ma kienx taf xi sarfu n-nies tar-raħal. L-irġiel tar-raħal propjament. L-ewwel wieħed inti. Jien x'għandix naqsam minna qatt mara ta' ħażina dik tafx. Issa dira stessux. Kont lejn il-Gażin l-Aħmar qed nitkellem ma' Sur Pippo. Kienet ġejja mill-kunvent u kienet se taqgħod titkellem miegħek. Daqshekk, nies mhux in-nies ikellmu. Ħallini nkompli importa. Is-Sur Pippo kien pront ġibidni l-ġewwa ta' xalli. X'qalli ser ivvinta issa. Għalli ġovan, li dik aħraba, dik xitan inkarnat. Kolli ngħid li hu kollha mitlu xi ħaġa. Jien ngħidilkom, li każijiet bħal dawn jeżistu. Mhux daqstant komuni, ma jeżistu. Darba rajt film jien tafx. Filli jkun tabib serju u filli jinbidel f'monstru. U għent fiex tifhem. Int ma tifhimx, wet. Jien rajta l-istorja. U l-awtur fiha li tifisser. Li kull bniedem għandu żewġ personalitajiet totalment differenti. Jiġifieri inti qed tgħid li din għaddejja minn avventura bħal tal-istorja? Daqqa soru u oħra minn qaħba? Ħallina ddaħħaqni George. Jien qed ngħid. Li meta qalet dik id-daqqa tal-arozza u ħabtet rasa, għamlet l-effett negattiv. U jekk il-kappilla mhux se jħossib għal il-biċċa xogħol, se tispiċċa ħażin. Miskina dik it-tifla. Isma' jiena ma rridx nitkellem biex ma nagħmilx ħsara. Imma bejnietna lill-Anġlu kienet ittantatu u rriditu jmur magħha. Immur magħha fejn? Tgħid mhux il-konvent tas-sorijiet? Isma' hija aħna ħanoqdu u ngħidu fuq in-nies jew ħammorru nagħmlu xi ħaġa kamra. Aħjar immorrux minn hawn musandella u xogħol. Li mhux biex nikwedak tafx, imma biex niftaħlek għajnejk. Kulħadd qed jgħid biha Dumbenit u ma nħoddix bi kbira biex isir jaf il-Monsinjur ukoll. Imma hija għandi diħla soru ġoban. Nemnek. U anki li jgħu nemmena, dik miskina laqqas biss taf x'inhi tagħmel.
Bħalek taħseb jien. Għax meta għaddi l soru, għaddik bid-daqqa li għala fuq rasa. Jena ma rridx nallarmak, imma kieku kont jien, kont tinkemmela professur. Professur Pippo, meta ntiħ raġun sa jagħmel. Għax bejnietna ġobna. Is-sur Pippo tantatu wkoll. X'inhu? Anki l-sur Pippo? Għadin ma kontx naf bija jien, u l-Angelo ma mintux, imma ħanejk tax. Ġina ħalti l-nepputija tiegħek mhux veru tkun il-konvent imma qiegħda tbiħħ il-ġelak ma' Ġon l-Iswed. Ma Ġon imma l anki sor Roberta kitbit lili. Għax beda t-tilaġi zebejna tkun, għalt li dik tkun il-konvent il-ħin kollu. Il-ħin kollu le, għax l-istess rajt għad-dar. Għad-dar? X'mod tagħmel daret? Kombinazzjoni kont għaddej mit-triq tiegħek u qed ngħaddi saqsejn ta' bdejk u rajt għalhem u hemm kienet. Rajt il-bsaqasi? Ċibxobot bejn sigaretti? Ma nsertajti xekina, jina nsertajta kif tinsertaj bil-burdata tas-soru. Saġi għonta, hemm għax nagħmlu. Noħodhom psikjatrek hemm bżonn. M'għandix li ċken dubju. Mort jien stess u Lena u hemm kienet. Il-konvent? L-ewwel morna l-kunvent u meta staqsejna lill-Madri Superjura għalija għaltina li ħarġet ma' Swor Roberta u tfal. U mbagħad morna jien u Lena. U rajnija hemm kienet. Bit-tfal? Fil-gabbana ma' Ġonni. U Swor Roberta kienet hemm ukoll? Swor Roberta ma rajtix, ma lila rajta. Allora ma tilla xejn? Ma mhux biex nixxil ġelati u għazbi sħallejta tarani. L-għara sa Roberta, nkellem għazdur. Issa jgħala xejn. Et naħġek li minna ma tiċċaqlaqx ta' għallum benit. Għallu ximniċi. Fil-waqt li tkun għawet taraw ximniċi, għasuħar. Tinsix li bħalissa u l-Monsinjur jinvestiga dwarek? Allura? Dizgur li xi biċċa xogħol ta' dawk ix-xjagħat tal-każi l-aħbar? Kif irnexxilhom jikkonvinċu l-ġinna biex tippoża dawk ir-ritratti miegħek? B'xi mod sabu xi ħadd tixbaħ il-ġiżi biex jkomplu jħamġuk. Imma allura il-biża tgħid il-verità. L-oħrajn kollha konferma kontra tiegħek possibbli anke l-għażiż uħti kontra tiegħi. Id-dinja ilha teħżin dun benit ma tittaħda lil ħadd. Laqas lil uħti. Lil ħadd. Mela li l-biża nfsa. Li m'għandekx għalfejn ma tagħmel benit. Taf x'jgħidux. Li min jagħmilha ma tsopp. Ilu is-sena isir bħalu. Allura? Waħda ġiżella, ilha snin tagħmilha ma' Pippo. Jien